Min kiel fl-aħħar jien wieħed mill-boilers tal-estensjoni ġdida tal-Power Station f'Delle Mara żviluppat l-ħsara, L-Enemalta żammet skit assolut u tkellmet bislada li dan il-każ kien żvelat fil-Parlament mid-Deputat Laburista Joe Mizzi. L-erba' wara nofsinhar L-Enemalta kkonfermat din il-ħsara fi proġett li mhux biss huwa imdawwar minn kontroversi kbar iżda li sewa wkoll il-pajjiż mal-165 miljun euro. F'kumment lil One News Joe Mizzi saħaq li huwa qajjem il-każ fil-Parlament biex dak li qed isir mhux kif suppost jiqaf. Fil-fatt li għal hekk qed tiġi l-kwistjoni kollu jien għamilta mhux biex toħroġ biex tikseb xi ħaġa, biex l-affarijiet mhux qed isiru kif suppost isiru, ma jpux isiru għax il-għandu dritt ikun jaf. Għax wara kollox il-poplu ma tiegħu xi se jħallas għalija. Għalkemm L-Enemalta kkonfermat il-ħsarat ma qablitx li nħatru esperti indipendenti biex jagħmlu l-investigazzjoni kif issuġġerixxa Joe Mizzi. Għaliex qalet li għandha biżejjed esperti li kapaċi jagħmlu dan. Madankollu d-Deputat Laburista Joe Mizzi jgħid li hemm bżonn ta' esperti indipendenti għaliex meta L-Enemalta se taċċetta responsabilità tal-impjant, il-problemi li nqalgħu wara se jħallas għalihom il-poplu Malti Wawċi. Jekk wans li joħol ċertifikat aħna L-Enemalta taċċettah, mela allura sa problem ta' wara se jiġu ikollu jħallas l-om L-Enemalta direttament il-poplu. Allora mhux aċċettabbli li jkun hemm xi ħadd li indirettament ikollu konflitt ta' interess. Allora qiegħdu jkun xi ħadd indipendenti li jagħmel dan joħroġ tal-ċertifikat u li jara li saru kif promis iru. Mizzi jisħaq li trid tintrefa r-responsabilità ta' dak il-li qed isir, inkluż responsabilità politika. Qed nagħmilha ċara jien ukoll biex ħadd ma jgħid li ma kienx jaf. Illi jekk ikun hemm il-konsegwenzi ma jsirux l-affarijiet kif għandhom isiru, xi ħadd mhux neġenejt, mhux responsabilità politika biss, hemm anke ġerfa responsabilità li ta' jmilu u anke jkoll jittieħdu passi kontri għandi ngħid, li għaliex ma jistax ikun il-poplu Malti Walċi. Illi jagħmel tajjeb għal deċiżjoni ħsiena li jagħmel ħadd ieħor. Oriġinarjament l-impjant tal-BWSC kellu jgħaddi għand L-Enemalta f'Ġunju li għadda, iżda kien hemm problemi tekniċi. Matul żjara li l-Ministru Tonio Fenek għamel fit-tmiem ix-xahar li għadda kien qal l-impjant kien ħajgħaddi għand L-Enemalta f'nofs dan ix-xahar. Sa sena ilu, il-BWSC kienet diġà tħallset is-somma ta' 152 miljun euro mingħajr il-VAT u kien joqgħod se titħallas biss 13 miljun euro.